Il-kaos u d-disgwit fil-Partit Nazzjonalista kull ma jmur qed ikompli joħroġ biċ-ċar din id-darba bejn l-istrateġista inkarigat mit-tfassil tal-programm elettorali nazzjonalista George Vital Żammit u t-taqsima tal-komunikazzjoni fid-Dar Ċentrali. Dan wara intervista li poġġa għaliha Vital Żammit mat-Times biex tiġi diskussa s-sitwazzjoni attwali u mwera li fiha jinsab il-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt meta il-ġurnalista staqsa dwar dak li qed jagħmel ħażin il-Partit Nazzjonalista, Vital Żammit ipponta li taqsima tal-komunikazzjoni immexxija minn Nathaniel Attard li ġie appuntat minn Bernard Gregg stess inqas minn sena ilu. Jiena nemmen illi fejn tidħol public relations, fejn tidħol komunikattiva, il-Partit Nazzjonalista fadallu ħafna x'jaqdef. Bosta ħaddiema fid-Dar Ċentrali li tkellmu ma' News fuq il-kundizzjoni tal-anonimità esprimaw ir-rabja tagħhom għad-diskors ta' Vital Żammit fil-konfront tal-kollegi tiegħu anke dawk tal-Media Link. Dan hekk kif fil-konfront tagħhom Vital Żammit għamilha ċara li kieku kien għalih l-istazzjonijiet tal-partiti u bekk inkluż dak tan-net ma jeżistux. Persuna partikolari li tkellem magħna fakkar kif Vital Żammit u ieħor li bil-kemm għadu tallem hu fil-kuraturi tad-Dar Ċentrali u diġà irid jaħsad l-irjus tal-ħaddiema li l-om hemm is-snin. Fil-fatt l-istess persuna fakkar kif Chris Perigin li kien responsabbli mill-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-2022 kien tal-istess ħsieb fil-konfront tal-ħaddiema tal-istazzjon tal-partit. Rajna x'ġara bi Chris Perigin bla tewtni tiegħu u fejn waslitna dakinhar illum għandna mera tiegħu b'George Vital Żammit ma nitalmu qatt għalunna is-sorsi. Dan minn barra l-ex viċi kap nazzjonalista Mario De Marco fl-aħħar jiem insista li l-partit għandu jbih lin-net fost l-oħrajn biex isolvi il-problemi tad-dejn. Intant l-intervista li poġġa għaliha Vital Żammit kompli tesponi kemm il-Partit Nazzjonalista u mitluf u mhux iffukat fuq kwistjonijiet importanti nazzjonali. Dan hekk kif meta id-diskussjoni messet mas-suġġett tal-eutanasja, Vital Żammit ġie mistoqsi jekk il-Partit Nazzjonalista għandux pożizzjoni bl-iskumdità tiegħu deret wis evidenti. L-eutanasja bħalissa jekk minn nixtieq żball il-pjan għadu ma ħax pożizzjoni, George. Ħa pożizzjoni għal In the process, hemm vuċijiet differenti. Konsultazzjoni, George, ħadd tispiċċa xarejn